Bernard Grech spiċċa jqabbel il-kaċċa u l-insib mal-onnella. Dan wara li fuq stazzjon privat tar-radju tenna li l-kaċċa u l-insib ser jinqataw weħidhom għaliex in-nies tevolvi. Naħseb illi il-bniedem jinkollu jevolvi ruħu. Ħan nipprova noħdok ftit lura meta jinkun ninżel is-suq ta' Birżebbuġa u kon nara tiġi ġo Gallinar u kont tażel waħda joqtol lilek u jtijilek dak il-ħin. M'għadniex nagħmlu għadi hu. Evolvejna. Però evolvejna b'mod naturali wkoll. Mhux biss għaliex anke nbidlu ċertu regoli. Evolvejna għaliex anke illum laqqas ħadd ma jrid jara ċertu affarijiet isiru. Kien għalhekk li staqsejnieh dwar din id-dikjarazzjoni li biha bħal donnu tax jifhem li min jipprattika dan id-delizzju mhux evolvut. Inti qed li l-kaċċa u l-insib ma' żmien ser jinqataw għaliex in-nies qed tevolvi. Allura skontok min jipprattika l-kaċċa u l-insib mhux evolvut x'inhu eżattament? Iżda hawnhekk għal din il-mistoqsija Bernard Grech spiċċa jqabbel il-kaċċa u l-insib mal-onnella bil-ħsieb li bħal dan l-ilbies dan id-delizzju wkoll isir xi ħaġa tal-passat u jinqata' minn pajjiżna darba l dejjem b'mod naturali. Ħaġa normali li ċerti affarijiet iva jinbidlu fil-pajjiż bħalma m'għandix nużaw l-onnella fil-pajjiż. Għal darb'oħra quddiem il-mistoqsijiet tagħna Bernard Grech infixel u spiċċa kien ser jagħlaq il-konferenza tal-aħbarijiet mingħajr ma jħalli l-ġurnalista tal-midja tiegħu stess tistaqsih il-mistoqsija tagħha. Nirringrazzjakom ħafna. Għasallimlek, Dr. Grech. Dejjem ninsi. Mhux problema.